Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. L-internet illum għandna l-diversi snin issa u llum teżisti ġenerazzjoni sħiħa li twildet, trabbiet u ma tafx jiġifieri l-ħajja mingħajr din l-għodda teknoloġika. B'absa ta' buttuna kulħadd għandu bħart opportunitajiet biex jitgħallem, jiskopri, jinteraġixxi u joħloq affarijiet ġodda. Iżda bħal kollox fil-ħajja mhux kull ma jleqqu għadeb. Kull min ikun online l-iktar tfal li l-inqas jarfu l-ħażen jispiċċaw ħabtu wiċċhom ma' riski ta' kull xorta. Fil-Jum Internazzjonali ddedikata l-aktar għarfien dwar il-perikli li jeżistu fuq l-internet, One News tkellem ma' Deborah Vassallo, koordinatriċi tas Safer Internet Center ta' Malta, li jaqa' taħt il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS. Vassallo qaltilna li permezz tal-Be Smart Online u l-Helpline li estensjoni tan-numru 179 jitlu diversi rapporti. Fis-sena 2023 kellna 893 calls li kienu relatati ma' online abuse. Is-cyberbullying ġeneralment dejjem huwa top bħala statistika huwa top. L-iktar li niltaqgħu bħala etajiet bħala fondazzjoni qisu bejn 13 u 16 sena li kieku kellna nitkellmu ftit fuq etajiet ta' tfal. Madankollu jirriżulta li l-fondazzjoni tirċievi diversi telefonati minn ġenituri u għalliema, anke każi ta' tfal li għadhom fil-primarja. Dan minħabba l-aċċess li tfal qed ikollhom regolarment għall-internet. Deborah Vassallo wkoll qasmet magħna storja li faċċjat l-FSWS wara li għalliema rrapportat każ. It-tfajla kienet tkellmet dwar sitwazzjoni vulnerabbli li kellha d-dar u dawk in-nies stess li kienet fetħet qalba magħhom kienu qegħdin jużaw dawn il-fake profiles biex huma jgħajruha u jwaqqgħuha dawn. Iżda l-każ ma jaqafx hawn. It-tfajla tibda tinstiga biex tweġġa lilha nnifisha, iżda pronta kienet l-għajnuna tal-fondazzjoni. Permezz tas-servizz tagħna l-ewwel nett qisu dak il-kontenut li kienet jixteret online irnexxielna fil-pjattaforma fejn kienet jista' jarah kulħadd irnexxielna nwaqqgħuh, irnexxielna inwaqfu milli jibqa' jidher. U xi ħaġa oħra wkoll offrejna support il din it-tfajla. It-tema għal din is-sena f'dan il-Jum Internazzjonali il-koll flimkien għall-internet aħjar, għax kulħadd flimkien hu responsabbli biex ikollna internet sigur u aħjar. Vassallo enfasizzat li biex jitfakkar dan il-jum l-iskejjer kollha tqassam video biex jiġu spjegati l-għodot neċessarji dwar internet sigur. Minn barra hekk fl-14 ta' frar quddiem il-Parlament l-FSWS se tkun qed tqassam riżorsi u tispjega l-ħidma tagħha f'dan ir-rigward.